It-tlieta filgħodu l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian D'Elia mar il-qorti sabiex iwaqqa' l-libelli li fetaħ kontra l-blogger Defni Caruana Galizja. Waqt il-kampanja l-elezzjoni biex jinħatar kap nazzjonalista, D'Elia fetaħ diversi libelli dwar akkużi li Caruana Galizja kienet kitbe dwaru. Fosthom meta kienet akkużat lil D'Elia dwar kont bankarju f'Jersey u li skont dak li kienet allegat minnu kien waddew flus mill-prostituzzjoni u li kien involut f'każi relatati ma' prostituzzjoni f'Londra. D'Elia kellu għażla li jħalli l-proċeduri l-qorti u fil-qrati għal Caruana Galizja jidru l-qraba tagħha, iżda l-kap nazzjonalista ħass li għandu jwaqqa' l-proċeduri legali. Intant fi żviluppi ieħor matul il-jum, il-Maġistrat Consuelo Sherry Herrera rrikużat ruħha milli tkompli tmexxi l-inkjesta maġisterjali dwar il-qtil ta' Defni Caruana Galizja. Sherry Herrera talbet lill-Prim Imħallef sabiex jassenja maġistrat ieħor biex imexxi l-inkjesta. Bil-Prim Imħallef inkariga lill-Maġistrat Ent Nivella sabiex jiġbor l-informazzjoni dwar x'wassal għall-mottiv tal-qtil brutali ta' Caruana Galizja. It-tnejn filgħaxija l-familja ta' Caruana Galizja, assistiti mill-avukati u deputati nazzjonalisti Jason Azzopardi, Carol Aquilina u Teris Comodini Kakija, talbu lill-qorti sabiex ma tkunx il-Maġistrat Consuelo Sherry Herrera li tmexxi l-inkjesta ta' Caruana Galizja. Dan għaliex fl-aħħar snin Caruana Galizja fuq il-blok tagħha kitbet diversi drabi kontra Consuelo Sherry Herrera. Din tal-aħħar tiftaħ diversi proċeduri legali kontra tagħha fil-qorti. Fis-sentenza tagħha li ta' filgħodu, il-Maġistrat Consuelo Sherry Herrera qalet lill-Ġustizzja għandha ssir u għandha titwettaq.